Iktar deputati tal-Partit Nazzjonalista tiħossuhom Skomdi Jwieġbu Dwar każ fejn għal darb'oħra sfumat fix-xejn kampanja negattiva li saħansitra waslet quddiem il-Kummissjoni Ewropea. Il-każ huwa dwar allegazzjonijiet b'rabta ma' viżas lil persuni ta' nazzjonalità Alġerina u issa li rriżulta li m'għandhomx raġun fost deputati tal-Partit Nazzjonalista hemm min qed jipprova jitfa' dubji fuq l-investigazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea. Dr. Zammi Dimek, emma l-xur sħaħ inti jena fl-jam il-diversi press conferences dwar il-ħruġ ta' viża sal-Alġerini, issa l-Kummissjoni Ewropea ma sabet xejn irregolari. Tistgħid li kemm intom kredibbli bħala Partit Nazzjonalista? Jibqa irregolari l-fatt li kien hemm dik il-kwantità ta' viżas u li ma. Kummissjoni Ewropea ma sabet xejn irregolari. Dwar jekk dawk il-viża. Sabet xejn irregolari l-Kummissjoni. Il-kwistjoni jiġu mal. Kemm intom kredibbli? Anke l-kap tal-Oppożizzjoni prova jibqa jieħu r-raġun. Minkejja li kif irrapportat f'The Malta Independent tal-ħadd li għadda, il-fatti huma ċari. L-Alġerini, kemm intom kredibbli? Ma nvestigatx il-korruzzjoni jew possibilità ta' irregolaritajiet. Kemm intom kredibbli? Iċċekkja sew il-Kommissjoni. X'qalet il-Kummissjoni? U ħatajt li jien fuq l-Unjoni Ewropea naf x'investigat il-Kummissjoni għandek żmien. Qalet li m'hemm xejn irregolari. Intom kredibbli? Ta' liġi tal-Unjoni. Sabri tilkom fuq tal-Power Station. Oħrajn bħal viċi kap Mario De Marco ma kienux komdi Jwieġbu dwar is-suġġett miegħu inaqdu oħrajn. Doktor Abel għall-Partit Nazzjonalista għal xhur. Tajba, grazzi. Doktor Abel. Naħamru bil kwiet. Doktor Abel għal xhur saħ il-Partit Nazzjonalista tkellem dwar il-ħruġ ta' viża l-Alġerini mal-Kummissjoni Ewropea ma sabet xejn irregolari. Kemm intom kredibbli? Naħseb li titkellmu bħalissa n-nies mhux fuq il-viżas. Kemm intom kredibbli bħala partit fuq dak li qalet il-Kummissjoni Ewropea ma tħoss li kellkom tort. Kellmu fuq il-Panama. Il-kwistjoni tal-viżas ma kienx l-uniku każ fejn kampanji negattivi tal-Partit Nazzjonalista sfumaw fix-xejn. Bħalhom kien hemm dawk b'rabta mal-power station tal-gas u ċ-ċittadinanza b'investiment.